Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana qalet li tinsab lura fl-uffiċċju għall-ħidma wara li fil-jum tat-Tlieta hija ddaħlet l-ISPTAR u nżammet tal-osservazzjoni. Il-Ministru Caruana ppubblikat ritratt tagħha fl-uffiċċju u ringrazzjat lin-nies tal-appoġġ fl-istess jum ta' rapporti fil-midja li ġabu l-kundanna ta' bosta għar-rappurtaġġ meqjus bħala nies mill-etika. Matul il-jum spikkaw sensiela ta' messaġġi ta' solidarjetà ma' Justyne Caruana, fosthom il-President Emeritu Marie-Louise Coleiro Preca, id-Deputat mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Micallef u l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard. Fil-fatt Coleiro Preca kitbet li hu tal-mistħija li sezzjoni tal-midja b'nuqqas ta' etika u ta' empatija ippruvat tissensazzjonalizza il-gwaj. Bitri kbar kitbet li nqabżet il-linja. Id-Deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Micallef qal li dak li kien ġie rrappurtat huwa baxx lejn li kienet l-ISPTAR. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard saħqet li huwa kollox inspjegabbli kif hawn min jasal biex jinżel f'livelli baxxi biex jakkwista ftit udjenza lejn il-midja tiegħu. Fakret kif fl-aħħar xhur il-Ministru Justyne Caruana għaddiet minn momenti diffiċli fosthom l-aktar riċenti it-telfa ta' missiera.